Kien waqt il-ftuħ tal-ewwel gvern responsabbli f'pajjiżna fl-1921 li pajjiżna l-ewwel darba dotta l-proċeduri tas-sistema parlamentari Ingliża. Fost dawn il-proċeduri kien hemm dik illi l-gvern jelenka l-pjan tiegħu għal-leġiżlatura li tkunada kemm infetħet f'diskors li jipprepara u li kien jinqara mill-gvernatur bħala rappreżentant tal-Kuruna Ingliża. Dan id-diskors wara li pajjiżna fl-1974 sar Repubblika bil-Kap tal-Istat ikun President Malti, id-diskors beda jinqara mill-Kap tal-Istat il-ġdid. Għalkemm din il-proċedura parlamentari mhijiex miktuba espressament fil-liġi, xorta waħda l dawn l-aħħar mit-sena din il-prassi baqgħet tiġi segwita. Kien biss però wara l-ftuħ tal-leġiżlatura minn gvern ġdid li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista pruvat tagħmel kapital politiku minn dan id-diskors li nqara mill-President ta' Malta Giorgia Bela. Fuq il-mezzi tal-Partit Nazzjonalista kien hemm saħansitra nazzjonalisti li appellaw lil sħabhom il-partitarji sabiex ma jagħtux donazzjonijiet fl-istrina sabiex fi kliemhom ma jpaxxux lill-President. Dawn il-kummenti dispreċjattivi fil-konfront tal-President waslu sabiex il-bieraħ Giorgia Bela rreaġixxa u sostna li matul dawn l-aħħar 4 snin li ilu jokkupa din l-ogħla kariga f'pajjiżna dejjem mexa b'mod imparzjali sabiex ma joħloqx kontroversji politiċi. Għalkemm il-Partit Nazzjonalista ħada qatta bl-ħaber kontra l-Gvern u l-President, ta' minn wieħed ifakkar li l-President Emeritus Dr. Edi Fenek Adami fil-ftuħ tal-leġiżlatura li għaddiet ara wkoll diskors mimli propaganda li juża Gonzi PN matul il-kampanja elettorali tal-2008. Il-Gvern hu impenjat li sal-aħħar tal-2010 il-bilanċ finanzjarju tiegħu jispiċċa f'surplus flok mhux b'deficit. Din hi mira ambizzjuża partikolarment fid-dawl tas-sitwazzjoni ekonomika internazzjonali li qiegħda tolqot ukoll lill-pajjiżna. Iżda l-mira li tista' tintlaħa jekk nibqgħu determinati li nkomplu nżommu l-finanzi tagħna fis-sod. Slogan ieħor li repeta Fenek Adami kien dak ta' aktar xogħol u xogħol aħjar, messaġġ li Lorenz Gonzi kien juża kontinwament matul il-kampanja elettorali. Il-Gvern impenjat li jwettaq politika li toħloq aktar xogħol u xogħol aħjar. Wieħed oħra li qara Edi Fenek Adami bħala President kien qed dik li jorħsu l-kontijiet tad-dawlu l-ilma, kontijiet li matul il-5 snin li għaddew spiċċaw farku lill-familji u lill-industrija f'pajjiżna. Il-Gvern fiħsiebu ikompli jissussidja l-kontijiet tad-dawlu l-ilma baċċen partikolari fuq familji li huma l-aktar fil-bżonn. Sa dan it-tant il-President ta' Malta Giorgia Bela suġġerixxa li dan id-diskors inawgurali jibda jiġi regolat bil-liġi u fil-futur jinqara mill-Prim Ministru.